Christian Borch wieġeb mhux ħati għal akkużi ta' ħasil ta' flus u frodi fit-taxxa dan meta tressa il-qorti ta' Arti 3 wara nofsinhar flimkien ma' s-sieħba tiegħu u 6 mill-kumpaniji tiegħu. L-imprenditur li jaħdem fis-settur tal-kiri tal-karozzi flimkien ma' Monique Mizzi ta' 26 sena minn Raħal Ġdid ġew mixlija b'ħasil ta' flus u konfoffa kriminali. Borch li huwa ħabib tal-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-kumpaniji tiegħu ġew mixlija wkoll li evadew it-taxxa ta' dħul u l-VAT li jagħmlu dikjerazzjonijiet folot għal skopijiet ta' taxxa li frodaw il-kummissarju tat-taxxa u li jagħmlu liħ fraudolenti għad-detriment tal-gvern. Il-qorti semet kif l-investigazzjonijiet kriminali bdew minn talba mid-Dipartiment tal-VAT wara li Borch allegatament ippreżenta dokumenti għal mijiet ta' eluf ta' euro u talab revużjoni tal-VAT f'ammonti klassifikati bħala spejjeż. L-Ispettur Tonġo Farrugia qal li l-investigazzjoni konkludiet li miljuni ġew froditi għad-detriment tad-Dipartiment tal-VAT. Il-prosekuzzjoni talbet ordni ta' ifriżar fuq l-assi kollha tal-akkużati minħabba l-akkuża ta' ħasib ta' flus. Fid-dawn tal-emendi riċenti fil-liġi dwar l-ordnijiet tal-ifriżar l-ammont speċifiku li għandu jiġi friżat se jkun indikat bil-prosekuzzjoni fi żmien 90 jum. War li semet is-sottomissjonijiet il-qorti preseduta mill-Maġistrat Elaine Rizzo li qed ittalba għal bejl minħabba li l-provi jinsabu preservati permezz tal-inkjesta maġisterjali. Il-libertà proviżorja ingħatat taħt numru ta' kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 35,000 euro u garanzija personali ta' 60,000 euro għal Borch u depożitu ta' 15,000 euro u garanzija personali ta' 40,000 euro għal Mizzi. L-avukati Francesco Refalo, Rebecca Spiteri u Mauro Abela qed imexxu l-prosekuzzjoni flimkien mal-ispetturi Roberta Zoppardi u Tonġo Farrugia.